Fl-ewwel 6 xhur tal-2025 ġew ispezzjonati 3097 vettura minn uffiċjali tal-infurzar tat-Transport Malta, inħarġu kważi 3600 multa u 149 vettura tneħħew għal kollox mit-toroq. Kun hemm ħafna raġunijiet, ikun hemm eżempju min ikollu liċenzja revokat, jiġifieri jkun bla punti jew ma għandux permess li jsuq il-vettura, jista' jkun mingħajr liċenzja tas-sewqan tal-vettura tar-road license u insurance ma jkunx validi u jista' jkun il-vettura ma tkunx stat li jkun sewwa biex tinstab fit-triq. L-uffiċjali jispezzjonaw vetturi ta' kuljum, ġieli f'roadblocks u ġieli ma' entitajiet oħrajn bħal Jobs Plus sabiex jassiguraw li kollox ikun konformi mal-liġi. Ċekkjaw li jkunu persuni li huma kif suppost Malta mhux bla permessi li jaħdmu bla permess bħala karozzi li ċekkjaw li jkollhom kollox kif suppost. Karozza li m'għandix kollox kif suppost ma tistax toqgħod fit-toroq tagħna għas-safety tiegħu u għas-safety ta' ħadd ieħor. Waqt li qalet li r-riżultati ta' dawn l-ispezzjonijiet qegħdin inħassu, Transport Malta qalet li l-edukazzjoni tibqa' essenzjali sabiex tinbena kultura ta' rispett u dixxilpina. Qalet li kull regola li wieħed isegwi tista' tfisser inqas dbatija u iktar sigurtà fit-toroq.